L-iskola primarja f'Tasannat Fawdex ser tagħmel realtà il-ħolma ta' bini ta' pixxina Sensory Hydrotherapy permezz ta' investiment ta' 8 miljun euro. Il-pixxina ġiet iddiżinjata b'tali mod li ser ikollha temperatura adattata u bidwalu ħsejjes kontrollati fost oħrajn. Dan fil-waqt li bis-swit il-pixxina ser ikun hemm kamra għall-ewwel għajnuna flimkien ma' diversi faċilitajiet oħra. B'hekk ser igawdu dawk it-tfal u studenti li għandhom ħtiġijiet speċjalizzati fl-iskola tagħhom stess. Il-proġett ser ikun fdat fidejn il-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda u ser jgħin lill-istudenti jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom. Tagħmel available għal dawn it-tfal l-aħjar mezzi terapeutiċi u edukattivi għalihom ħalli huma jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom. Il-pixxina mhux biss ser tkun tajnuna għall-istudenti waqt il-ħin tal-iskola, iżda din ser tkun aċċessibbli għall-komunità. Ħajkun hemm aċċess indipendenti u separat għal ġewwa l-pixxina u għalhekk tkun tista' tintuża mill-komunità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana spjegat kif dan il-proġett ser iħaddan miegħu il-prinċipju tal-inklużjoni. Dan il-proġett li ħajkun mhux biss ta' sosten għal dawn l-istudenti mhux ta' din l-iskola biss, imma tal-istudenti kollha Fawdex għal ġenituri tagħhom, però wkoll qed naraw proġett għal komunità u allura huwa proġett li minnu se jibbenefika kull persuna, kull individwu li għandu sfidi ta' mobilità, sfidi sensorjali, sfidi ta' diżabilità intellettwali fejn hawnhekk appuntu se jkun qed jieħu t-terapija.